Minkejja li din kienet sena li fija ġarrabna l-ekbar diżappunt bir-riżultat elettorali, dan ir-riżultat wassalna biex nagħmlu kuraġġ u nibdew naħdmu. Ħidma li llum issarfet fl-ewwel suċċessi kif jindika stħarriġ tal-Malta Today li juri li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kiseb żieda ta' 7% fil-fiduċja li jgawdi u żieda wkoll ta' 6% fil-fiduċja fil-Partit Nazzjonalista. Għal dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Clyde Puli, meta kien qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali bit-tema Infasslu futur flimkien. Bdejna niċċaqalu ħbieb. 7% żieda fit-trust rating tal-kap tal-partit tagħna. Mela qed naslu x'imkien, mela mexjin aħna. It-tibdil qed isir, ix-xogħol fil-garaxx qed isir. Is-Segretarju Ġenerali rrefera għal mozzjoni li fiha 14 żagħżugħ u żagħżugħa taħt 30 sena se jkunu fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, f'pass li se jkompli jgħin biex il-Partit Nazzjonalista isir il-Partit tal-lum u ta' għada biex jibni Malta żagħżugħa. Ħsibijietom se jagħmlu l-partit tagħna il-Partit tal-lum u ta' għada, Partit żagħżugħ li kapaċi jfassal u jibni Malta żagħżugħa. Fid-dawl ta' vot 16 il-Partit Nazzjonalista qed ifassal programm ta' taħriġ Future Leaders biex iż-żgħażagħ ikunu preparati biex jagħmlu l-ewwel passi fil-politika. Clyde Puli ta' ħarsa lejn il-ħidma li saret matul din is-sena, il-ħidma fl-għażat li qed isir ċentru ta' ħsieb politiku li se jgħin lill-partit biex jibda jaħseb fit-tul u b'mod strateġiku biex ifassal futur aħjar għall-poplu Malti. U l-ħidma fil-grupp li qed ifassal l-istrateġija finanzjarja tal-partit immexxi mill-Viċi Kap Robert Arrigo. Clyde Puli tkellem ukoll dwar numru ta' riformi li kienu meħtieġa li jsiru fih dan il-partit. Ir-riforma li se ssir fil-medja biex il-partit jikkomunika b'mod aħjar il-messaġġ tiegħu, ir-riforma fl-uffiċċju Welcome u r-riforma fl-uffiċċju Kuntatt sabiex il-partit ikompli jisma' u jagħti każ ta' dak li qed jgħidu n-nies. Kienet is-sena ta' ħidma ikkaratterizzata wkoll minn numru ta' suċċessi fosthom 1000 testera ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista u l-fatt li issa l-partit ressaq lejn il-25,000 membru fih danu. Fl-ewwel xhur ingħaqdu magħna aktar minn 1000 tesserat ġdid. Tesserati oħra li ilhom ma jħallsu il-membership tagħhom ġejjin lura. Illum ressaqna viċin il-25,000 membru ta' dan il-partit kbir. Clyde Puli tkellem dwar l-ewwel test elettorali li se jiffaċċja l-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-MPs matul is-sena d-dieħla. Sfida li l-Partit Nazzjonalista qed jipprepara għaliha tant li diġà approva 155 kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Diġà ressaqna l-approvazzjoni l-ewwel 155 kandidat għal kunsilli lokali. Kandidati illi joffrew illi jservu l-lokalitajiet tagħhom taħt il-kappa tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista għal Clyde Puli qed jipprepara wkoll għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-140 sena mit-twaqqif tal-Partit Nazzjonalista. Bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jħabbar li l-eks Segretarju Ġenerali Louis Gallia se jkun qed jgħin fil-koordinazzjoni ta' dawn l-attivitajiet. Dan huwa partit li jifhem il-passat tiegħu imma wkoll ħares lejn il-futur biex ifassal u jibni Malta żagħżugħa b'viżjoni. Tem jgħid Clyde Puli.